Titkellem dwar il-kontoli u joffrulek smart meter imbabas. Jidher li kienet din it-tattika ta' dawk li fl-Malta kienu qegħdin jieħdu sem f'racket ta' tbaghbis ta' smart meters. Żewġ persuni diġà ntbagħtu l-ħabs u nhar it-tlieta kompla l-kaz kontra Emanuel Mikallef u Richard Gawci b'dan tal-aħħar issa jammetti l-akkużi kontra tiegħu. Kif kompla l-kaz ta' ix-xhieda tagħhom 3 klijenti tal-Malta. Klijenti li qed jiġdu f'dawn il-proċeduri wara li rregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom, ħallsu l-flus li gwadanjaw u multa. L-ewwel xut li xehet nhar it-tlieta qal li meta tal-Malta kienu jmarru jwaħħlulu l-meter il-ġdid, l-uffiċjal tal-Malta u bdew jitkellmu dwar il-kontijiet għoljin. Hawn l-uffiċjal tal-Malta offrilu meter li jaqra inqas. Dan għal prezz ta' 1,300 euro. Xut ieħor kien mastru daxxa li l-akkużat kien jammillu l-amara. L-istess offerta saret waqt taħdita fuq kontijiet għoljin. Din id-darba l-ħlas kien ta' 1,500 euro. Xut ieħor intaqa' ma' l-akkużat f'ħanut ta' te fil-Marsa. Ma setax jonqos li għal ħaddiem ta' trakkijiet il-pis tal-kontoli kien xi ħaġa li jitkellem dwarha sikwit. L-akkużat sema' u hekk kif ix-xufier tat trakkijiet ħareġ mill-ħanut mar warajh u għamillu l-offerta. Għaddew 4 ijiem u id-dar kellu meter imbabas.